It-tkabbir ekonomiku ta' Malta kien ikbar mill-mistenni u għalli ġej mistenni jibqa' b'saħħtu. Din hija waħda mill-konklużjonijiet ewlenin ta' Tbassir ekonomiku tar-rebbija tal-Kummissjoni Ewropea. Taħt it-titlu Malta Economic Performance Remains Robust, l-esperti tal-Kummissjoni Ewropea analizzaw l-oqsma tal-impjiegi, il-finanzi pubbliċi u l-inflazzjoni fost oħrajn. Il-konklużjonijiet kienu dejjem pożittivi. Fl-2014 it-tkabbir ekonomiku ta' Malta kien ta' 3.5% bir-riżultat tal-aħħar kwart ilaħħaq l-4%. Skont il-Kummissjoni Ewropea dan huwa l-akbar tkabbir ekonomiku sa mill-2010. Għal din is-sena tkabbir mistenni jibqa' b'saħħtu f'livell ta' 3.6%. It-tkabbir ekonomiku huwa r-riżultat ta' għadd ta' proġetti kbar tajt il-Kummissjoni Ewropea fosthom dawk fil-kostruzzjoni u l-enerġija. Tinnota wkoll l-użu aħjar ta' fondi Ewropej u l-konsum privat li qed ikun mejjun minn ottimiżmu fost il-konsumaturi. Dwar l-impjiegi l-Kummissjoni Ewropea tajt li fl-2014 dan kien settur li offra sorpriża pożittiva u tul din is-sena il-qatt mistenni jkompli jonqos. Fil-waqt li nnotat it-tnaqqis fid-deficit tal-Gvern, il-Kummissjoni Ewropea nnotat ukoll kif il-Gvern mistenni jibqa' jikseb ir-riżultati f'dan il-qasam. Tiddeskrivi l-budget għal din is-sena bħala wieħed li ħares lejn il-konsolidazzjoni fiskali anki jekk għandu diversi miżuri soċjali. Dan kollu wassal biex il-Kummissjoni Ewropea tbassar li din is-sena id-deficit jinżel għal 1.8% tal-prodott domestiku gross. Il-proporzjon ta' dejn meta mqabbel mal-prodott domestiku gross niżel għal 68% is-sena li għaddiet u mistenni jkompli jinżel, tinnota l-Kummissjoni Ewropea. Ir-riżultati u tbassir pożittivi ta' Malta jitqablu tajjeb ħafna ma' dak li hemm imbassar għal pajjiżi oħra Ewropej. Tant li tkabbir maħsub għaż-żona euro huwa nofs it-tkabbir li rreġistrat u mistennija tkompli tirreġistra Malta.